Fid-dinja fejn is-saħħa mentali taż-żgħażagħ ħadha spiss titqies bħala tabu, festival bl-isem ta' Inviżibbli f'pajjiżna se jagħti vuċi ċara u b'saħħitha liż-żgħażagħ Maltin u Għawċin biex ikunu viżibbli, mhux biss bil-preżenza tagħhom imma fil-bżonnijiet emozjonali u mentali tagħhom. Dan il-festival tnieda mis-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ Kita Tsopparditanti u l-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Toma, propju fil-Jum Dinji tal-Prevenzjoni tas-Suwiċidju waqt li se jestendi sal-10 ta' Ottubru li ġej, il-Jum Dinji tas-Saħħa Mentali. Ingħad li d-dati ntgħażlu speċifikament biex titqajjem kuxjenza u messaġġ ċar li s-saħħa mentali hi prijorità li ma tistax tiġi posposta. Il-festival imtella mill-Aġenzija Żgħażagħ u appoġġjat minn ta' entitajiet bħal Richmond Foundation, l-MGRM, l-LGBTI+ Gozo u l-Malta Street Sport Alliance se joffri spazji siguri kreattivi għaż-żgħażagħ il-ġenituri u l-youth workers biex jiddiskutu jifhmu u jappoġġjaw lil xulxin. Tsopparditanti qal li bħala pajjiż ma nistgħux nibqgħu nipprattikaw il-kultura tas-silenzju waqt li ħeġġeġ għal aktar empatija. Meta l-lum huwa l-jum iddedikat għall prevenzjoni tas-suwiċidju, aħna anke permezz ta' Aġenzija Żgħażagħ ħassejna li dan huwa suġġett sensittiv, pjaga soċjali li mhux biss għandna niddiskutuh sabiex inkomplu nerbu il-barrieri, l-istigma u t-tabu li ġor miegħu, imma nħossu li dan huwa suġġett importanti sabiex inkomplu ngħinu fit-tbatija li jkunu għaddejjin minnhom dawn in-nies kif ukoll jiġu meħlusa mhix traċedja. Min-naħa tagħha Mirjam Toma żiedet li Inviżibbli mhuwiex biss festival imma għodda ta' tama u tisħiħ tal-ħiliet. Hija appellat lil kulħadd biex jingħaqad f'dan il-vjaġġ kollettiv lejn bidla pożittiva. L-idea hi li nagħtu spazju liż-żgħażagħ ikunu aware tagħhom infushom ikabbru r-reżiljenza u jitkellmu fuq l-istigma u stereotipi. Għalhekk inħeġġu liż-żgħażagħ biex jattendu għal dawn l-attivitajiet ftit ġimgħat qabel ma tibda l-iskola ħalli iħossuhom aktar sani, iħossuhom aktar motivati biex jibdew is-sena skolastika tagħhom. Il-programm jinkludi bosta attivitajiet innovattivi u terapeutiċi fosthom workshops ta' sfin u teatru, sessjonijiet għal ġenituri, sensory walks, open mic sessions u attivitajiet sportivi l-koll maħduma biex jindirizzaw il-benessiri taż-żgħażagħ minn diversi angoli, inkluż dak kreattiv u professjonali.